Aktar minn 160 membru akademiku tal-Junior College se jibbenefikaw minn ftehim kollettiv ġdid li se jibqa' fis-seħħ ta' Diċembru tal-2029. Il-ftehim iffirmat bejn l-Università ta' Malta u l-Malta Union of Teachers jinkludi titjib fil-kundizzjonijiet tax-xogħol u fil-pakett finanzjarju, struttura aktar ċara l-progress fil-karriera, investiment kontinwu fl-iżvilupp professjonali, kif ukoll titjib fil-proċessi ta' reklutaġġ, fil-proċess diċiplinarju, is-saħħa u s-sigurtà fuq il-post tax-xogħol u benefiċċji oħra li jirriflettu responsabiltajiet tal-membri akademiċi. Il-Ministru għall-Edukazzjoni u l-Isport Byron Camilleri qal li dan huwa l-ewwel titjib fil-kundizzjonijiet u drittijiet tal-ħaddiema fis-settur edukattiv għal din il-leġislatura u sostna li l-investiment fil-letturi għandu jwassal għal edukazzjoni aħjar għall-istudenti. Li fl-aħħar mill-aħħar sar iwassal ukoll sabiex ikonna ħaddiema aktar stmati, ħaddiema li ninvestu aktar fihom dawn il-letturi, però mbagħad finalment jagħtu servizz aħjar l-istudenti tagħna lil-mijiet illi ta' kull sena jgħaddu mill-Junior College. Fuqet mill-aħħar impenji tiegħu bħala rettur tal-Università ta' Malta, il-professur Alfred Vella qal li l-Junior College huwa parti importanti ħafna mill-Università għaliex il-maġġoranza tal-istudenti universitarji jiġu minn dan il-kulleġġ u esprima s-sodisfazzjon tiegħu li ntlaħaq dan il-ftehim. Il-President tal-Union tal-Allema l-MUT Marco Bonici iddeskriva l-ftehim bħala pass importanti għall-Junior College li jkompli jaraf ir-rwol kruċjali tal-membri akademiċi u jsaħħaħ il-kundizzjonijiet tax-xogħol u l-pakkett finanzjarju tagħhom. Dan huwa ftehim importanti ħafna l-MUT u għall-member tagħna f'dan il-kulleġġ Junior College. Ovvjament huwa ftehim li jħares lejn l-interessi kemm tal-studenti kif ukoll tal-letturi member tagħna b'tisħiħ tal-kundizzjonijiet tax-xogħol u anke l-pakkett finanzjarju biex ovvjament l-istituzzjoni tkompli tikber il qudiem u tkompli tagħti l-frott li huwa it-tagħlim tant meħtieġ għall-istudenti. Il-partijiet involuti qalu li l-ftehim għandu joħloq aktar stabilità u ċertezza għal membri akademiċi u jkompli jippromovi kultura ta' eċċellenza, innovazzjoni u żvilupp kontinwu fil-Junior College. Dan bil-għan aħħari li l-istudenti jibqgħu jingħataw edukazzjoni tal-ogħla kwalità.